Sorsi li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw li l-ħabs kollu kien jaf bil-qtil tal-priġunier Jesmond Gatt, iżda huma qed jgħidu li kollox inżamm mistura apposta. Fl-aħħar jiem aktar minn priġunier wieħed fil-faċilità korrettiva ta' Kordin tkellmu magħna bl-identità se tinżamm moħbija fuq deċiżjoni ta' Net News għal protezzjoni tagħhom. Aħna l-ħabsin kollha nafu mit-tieni ġurnata li seħħ ir-rejat kollha nafu li il-vittma kien inqatel minn Serbjan. Dan il-priġunier għalinna li l-vittma ma kienx priġunier b'sentenza maqtuwa mill-qorti, iżda kien taħt arrest sakemm jinstema' l-każ tiegħu. Fil-fatt, Gatt kien qed jistenna li jingħata l-bejl. Kulħadd kien jafu kien bniedem jgħin il-kulħadd kien bniedem kwit ħafna u arrestat suppost l-arrestat huwa innoċenti sakemm il-qorti tikkundannah u spiċċa maqtul. Spiċċa maqtul minn Serbjan li il-ħabs nafuh kien aggressiv kull fejn mar kull division li kien aggressiv. Għal xi raġuni tieħdet id-deċiżjoni li dan jinżamm ma' persuna li kull min jafa jaf li kien aggressiv u perikoluż ferm, preferenza għal Vuk Milic li jinsab akkużat bil-qtil ta' Gatt. Jibda jikbi u jtabbat rasu mal-ħajt u jibda jagħti bil-pon lilu nnifsu u kien hemm bżonn ammont kbir ta' SRTs u uffiċjala biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Saħansitra anka jużaw electric guns jew gas ta' dmuħ biex ikunu jistgħu jikkontrollaw. Bis-serb li allegatament wasal biex saħansitra sawwat lil-ommu lil nantu bla kontroll. Kien jgħidilna anke sawwat il-ommu u sawwat lil nantu. Dan il-priġunier qalilna li dan il-każ ma kienx wieħed uniku iżda inċidenti simili seħħew fl-aħħar xhur u fortunatament ma kinux fatali. Din il-vittma nqatlet minn Serbjan li skont kif kien jidher fil-ħabs. Kollna naraw bħala persuna aggressiva, jidher li jbati minn mart mentali u kien aggressiv ħafna. Ġraw ħafna inċidenti ma' nies li kienu jixxerjaw ċella miegħu bħal ġlied argumenti u kienu jintervjenu l-SRT. Kien hawnhekk fejn qammet il-mistoqsija kif l-awtoritajiet tal-ħabs ma jqasmux il-priġunieri skont is-sentenza ta' ħabs mogħtija mill-qorti. Jidher li bniedem aggressiv. Ma nafx kif il-professjonisti, psychologisti, care plan, social workers ma ntebħux lil dawn l-affarijiet. Ma kellux ikun ma' persuna oħra. Saru ħafna appelli mill-priġuniera biex jitħallew fid-divisions skont il-kategoriji tagħhom, pereżempju min ikollu sena ħabs ma' sena ħabs jew sentej ħabs, mhux jitfgħu xi ħadd ta' omor il-ħabs ma' xi ħadd arrestat jew għandu xi kawża jenna bħal manteniment xaraj ħabs. Uħud mill-priġunieri qed jitolbu biex issir inkjesta pubblika ħalli tintrefa' responsabilta u jsir magħruf x'wassal biex is-Serb tħalla ma' priġunieri oħra f'Monte Carmeli meta kien fatt magħruf li huwa perikoluż.